Fl-aħħar snin, diversi kittieba ġodda bdew joħorġu xogħolhom minn ġol kexxun u jippubblikawh. Fosthom Stephen Lugermo. It-tim tagħna ltaqa' ma' Stephen sabiex isir jafu aktar mill-qrib. Meta nikteb għall-adolescenti u żgħażagħ, ħafna drabi ovvjament xorta kollox jibda mill-idea. U għal-mument fejn ħafna drabi jgħidu l-awtur ikollu ispirazzjoni. Dak huwa l-mument tal-idea. Pereżempju fil-każ tal-ktieb Jarmuk, kienet l-idea li marbuta mal-isem tal-post li kien fl-aħbarijiet tal-ħafna żmien u malli kont qed nisimgħu isa bil-mod ftit daħlet dik l-idea. Malli mbagħad ikollok l-idea tibda tibni daqsxejn il-pjan ftit ġo moħħok u mbagħad ovvjament poġġih f'tqassim ta' kapitli ħafna drabi, ġifieri inqassam il-kapitli nkun nixtieq għalmenu jiena nkun nixtieq li jkolli l-idea sħiħa tal-ktieb qabel nibda nikteb. U allura dik hija xi ħaġa li nkun irrid inlesti u toħodli ħafna ħin qabel nkun għadni biss bdejt l-ewwel kitba. Imbagħad waqt li qed nikteb u fl-aħħar jiġi l-editjar li nirrevedi u nerġa' nirrevedi ħafna drabi sakemm imbagħad ikun il-prodott finali. Iż-żgħażagħ l-ewwel nett huwa żmien diffiċli, ġifieri żmien taż-żożija tal-adolexxenti. L-ewwel nett huwa żmien qasir, ġifieri qed tipprova tiffoka fuq żmien li huwa qasir ħafna u tipprova tolqot kemm jista' jkun l-esperjenzi ta' dawk l-adolexxenti. L-iktar sfidi huma li tipprova tifhem minn xi għaddejjin iż-żgħażagħ. Allura tibqa' kemm jista' jkun aġġornat maż-żgħażagħ ta' żmien. Għall-fatt li jien għalliem forsi u nagħllem f'din l-età forsi hija xi ħaġa li tgħinni f'dan is-sens. X'aħna Smart huwa ktieb li jitkellem dwar il-ħajja ta' Sara li hija żagħżugħa li għandha problemi ta' komunikazzjoni ma' omma li hija ġurnalista, imma almenu jirnexxielha titkellem ftit ma' nanna Gwida li issa tiggwida f'ħajjitha u fl-istess ħin ma' Robert li huwa qisu l-boyfriend il-ġdid tagħha. Dan Robert ikun iħobb il-fotografija għax missieru jkun fotografu, isib missieru jidħol f'daqsxejn ta' kwistjoni ma' xi fotografi oħra daqsxejn qarrieqa u tibda avventura minn hemmhekk li tinvolvi anke lil Sara. Il-fatt interessanti dwar dan il-ktieb huwa li mhuwiex in-narratur, huwa mhuwiex wieħed mill-karattri, imma huwa oġġett li jkun il-ħin kollu ma' Sara. Il-fatt li jismu X'aħna Smart forsi jtikom idea ta' x'inhu l-oġġett in-narratur tal-ktieb. Dwar Jarmuk huwa fih żewġ karattri ewlenin li huma Marwan u Chanel. Marwan ikun tifel Sirjan li sab ruħu hawn Malta flimkien ma' ommu wara li ħarab mill-gwerra tas-Sirja, imma jibqa' qatt ma jambjenta ruħu hawn Malta la fil-klassi la mal-ħbieb jibqa' dejjem isu barrani, isu mormi għalhekk il-lob bil-kliem, mormi mis-soċjetà mill-komunità ta' madwaru. Fl-istess ħin hemm Chanel. Chanel hija tfajla żagħżugħa li tkun fil-klassi ma' Marwan li il-problema tagħha hija li omma telqet mid-dar u ħallietha qisha tieħu ħsieb il-familja hi għaliex huwa moħħ ir-rieħ u missiera baqa' qisu qatt markupra miż-żmien li omma telqet mid-dar u allura hi wkoll tispiċċa qisha maqtuha mill-ħbieb għax qisha barranija mill-komunità tagħha. U b'dak il-mod Marwan u Chanel l-istejjer tagħhom jiltaqgħu u hemmhekk tibda din it-tip ta' relazzjoni ta' sosten imma sosten daqsxejn dgħajjef. Tawwalt idi biex nixel il-bozza.
Mit-tieqa ta' ma' ġenb id-dawl kien ilu li ġabar ħwejġu telaq jistrieħ. Dabbar rasu bħal dejjem bla kliem u bla sliem u telaqni fid-dlam ta' ħsibijieti. Lapis imgiddem kien qed jieħu gost idur f'idejja, jidħol bejn suba u ieħor f'logħba li nifhmuha jien hu biss. Qudiemi karta mżejna u mħanżra b'sensiela ta' tpinġijiet fil-ġnub li jinħolqu kull meta l-lapis jiddejjaq iterraq għal piswaba bla sabar. Id-dawl tal-bozza ġabni f'tiegħi. Ġbidt il-karta lejja u ressaqt il-lapis għaċ-ċan. Laqqajthom flimkien il-lapis u l-karta, maquda bħal żewġ maħbubin. Ħassejt il-qilla ta' ġofija tinfirex tul dirajja u ssib triqta fil-palma tid il-leminija. Għafast u bqajt nafas sakemm il-karta ċediet u l-lapis bokka mit-tarf ieħor. Toqba xkejkna f'nofs il-karta. Ħriġt il-lapis u taqqabt oħra u oħra u oħra sakemm il-karta nbidlet f'arbiel. Il-qrubija bejnna u l-Italja ma sarfitx biss f'influwenza Taljana fl-oqsma tas-snajja, l-ikel u l-festi, imma wkoll fil-lingwa. Arrokna li jmiss, iltqajna mal-professur Joseph M. Brincat sabiex nifhmu x'impatt ħalla t-Taljan fuq il-sin pajjiżna. It-Taljan fil-Malti huwa parti integrali. Parti integrali għal ħafna affarijiet, ħafna mill-kliem huma assolutament indispensabbli, l-ebda mod li ma tużhomx. Bħal pereżempju l-arja, l-pulmon, l-spalla, s-siġġu, taf kif hemm. Meta għamilt studju fuq il-lessiku tal-Malti, ibbażat fuq l-40,000 kelma li hemm fid-dizzjonarju l-kbir ta' Aquilina, tela sorprendentement għal isu 54%. Issa Aquilina kien daħħal ħafna kliem, anke kliem li ma tantx jintuża u kliem obsolit. Allura mbagħad għamilt exercise ieħor bħalu fuq il-concise. U l-concise iżjed qiegħed ibbażat fuq l-użu kliem vera li nużaw dar affarijiet. Hemmhekk l-element Taljan użqalli fil-Malti tela għal fuq is-60%. L-element semitiku huwa pjuttost baxx għax jiġi madwar terz tal-vokabolarju tal-Malti, però mbagħad għandek ħaġa oħra x'tieħu konsiderazzjoni, il-frekwenza. Il-frekwenza tal-kliem semitiku peress li jikkomprendi l-kliem grammatikali u dawk li ngħidulhom l-iperonimi, jiġifieri bl-Ingliż umbrella term. Dawk huma kważi kollha mis-semitiku. Umbrella term hija pereżempju l-kelma hops. Inti li tini biċċa ħobs, jew inkella mmur ixtri l-ħobs, imma mbagħad għand tal-ħobs tara x'tip ta' ħobs se tieħu, jekkux panini, jekkux ftira, jekkux strabatta, jekkux baguette, jekkux toast u dal-affarijiet, taf kif? Il-frekwenza tmur favur is-semitiku. Il-kwantità tmur favur l-elementi ndulhom romanzi biex ikkomprendu l-isqalli u t-Taljan. Il-Taljan, il-kavallieri daħluh Malta, u kien hemm raġuni serja li ukoll għax it-Taljan ma kienx jeżisti qabel ma ġew il-kavallieri hawn Malta. Pereżempju Dante qatt ma qal li hu jikteb bit-Taljan, kien jikteb bil-Volgare, il-Volgare tat-Toskana. Imbagħad peress li l-opra ta' Dante, speċjalment id-Divina Kommedja, mbagħad Petrarca, mbagħad Boccaccio, infirxu mal-Italja kollha u bdew jaqrawhom it-Taljani kollha, awtomatikament sar il-lingwa letterarja tal-Italja. Jiġifieri però kien jużawh biss dawk li jħobbu jiktbu l-poeżiji u r-rakkonti. It-Taljan mbagħad infirex mal-Italja kollha meta nkitbet l-ewwel grammatika tiegħu. U di ħarġet fl-1525, 5 snin biss qabel ma ġew il-kavallieri. Allura l-kavallieri meta ġew hawn Malta sabu l-Italjan standardizzat. Meta naraw fejn kien jintuża t-Taljan, li żjed li kien jintuża ovvjament fl-amministrazzjoni u fl-iskola. Ir-raġuni kienet illi sadattant beda jinfirex il-Malti, beda jiġi standardizzat, jiġifieri jibdew jiktbuh bil-poeżiji u fir-rakkonti li mbagħad jibdew il-grammatika tat-Taljan, pereżempju De Soldanis, Vassalli. Ma ninsawx ukoll aspett importanti ħafna għalina u għalhekk daħal ħafna kliem mit-Taljan fil-kitba iżjed mill-li fil-mitkellem.
illi kull min kien jikteb anke fuq il-Malti u anke kien jikteb bil-Malti, kien jikteb bit-Taljan. Per eżempju, De Soldanis, id-dizzjonarju tiegħu kitbu bit-Taljan. Vassalli, il-leksikon kitbu bit-Taljan. Dak kienu grammatiċi iżjed milli għal-poplu biex jitallem il-Malti, għax dak iż-żmien kienu jgħidu l-Maltin jitkellmu bil-Malti m'hemmx għalfejn jitalmuh, allura jafuh awtomatikament. Dak kienu iżjed miktubin għall-istudjużi. Mill-1946 minn wara l-gwerra, ovvjament, ħafna iżjed qawwa l-Ingliż, imħabba li l-Ingliż sar il-lingwa tal-iskola primarja. Twarrab ukoll mill-użu soċjali mħabba li l-biċċa kbira tal-films fiċ-ċinema u l-biċċa kbira anke tal-gazzetti u kodba bdew iżjed jidħlu Malta bl-Ingliż mill-Taljan. Però kellna qisu boost meta daħal it-television Taljan madwar l-1957. U da qisu sa meta bdew infirxu il-kanali televiżivi politiċi. Hemmhekk sa qabel dawk ġifieri sal-1990 qisu l-audience televiżiva tat-Taljan kienet ftit iżjed minn nofs, iżjed minn 50%. Wara niżlet għal xi 20% kif qiegħda bħalissa illum. Allura il-kliem mit-Taljan ma tantx għadna nixorbuh, però mbagħad hemm rivinċita. Fis-sens li ħafna mill-kliem Ingliż illi hu ta' oriġini Franċiża jew Taljana, l-Ingliż kif nafu għandhom addirittura żjed minna, element romanz għandhom ma' 70% immaġina. Allora aħna meta nużaw kelma Ingliża bħal pereżempju evaluation, tajjeb, awtomatikament dik tiġi taljanizzata u siċiljanizzata. U aħna ngħidu evalwazzjoni. Issa evalwazzjoni n-nies jistgħu jaħsbuha li ġejja mit-Taljan, mentri fit-Taljan ma teżistix. Dik hija kelma Ingliża taljanizzata. F'dan is-sens qed isir ħafna kliem ta' dat tip. Jien ġbart ma' 300 għax kull darba li ninnothom. Però daw qegħdin jidħlu issa u hawnhekk għandna differenza importanti ħafna. Li meta qabel il-lingwa kienet tixrob mill-letteratura, jiġifieri l-lingwa kienu jagħmlu għall-kittieba, illum il-ġurnata qed jagħmlu għall-ġurnalisti. U l-ġurnalisti għandhom iżjed kreattività, ejja ngħidu hekk. Allura peress li huma iżjed esposti għall-Ingliż, awtomatikament idaħħlu l-kelma Ingliża. Imma fejn jistgħu awtomatikament jaqilbuha għat-Taljan Siċiljaniġġanti. Il-qtuħ tal-imġar minn bliet urħula oħra ifisser li dan ir-raħal żamm karatteristiċi li f'kuntesti oħra setgħu intilfu. Fir-rokna li jmiss se nlaqgħukom ma' Jasmin Camilleri, riċerkatriċi żagħżugħa li stħarġet id-dialetti mġarri. Hemm diversi differenzi fid-dialetti mġarri fuq livell lessikali, però qatt m'hemmx studju li ffoka purament fuq dan id-dialett fl-aspett lessikali. Però minn kwestjonarju lessikali li kont għamilt ma' kelliema nattivi ta' dan id-dialett ta' età ta' 60 sena il fuq, kont rajt xi tendenza li jippreferu kliem fuq ieħor. Pereżempju bħal ngħidu aħna l-kelma moxt minflok petne. Hemm diversi differenzi fuq livell fonetiku fid-dialetti mġarri, però biex nagħti xi eżempji, jekk pereżempju insemmi l-kelma knisja, din tiġi pronunzjata knisja fejn hemmhekk il-vokali i qed titwal mill-Malti Standard. Fil-każ tal-kelma ħabel, din tiġi pronunzjata ħebel fejn hemmhekk iż-żewġ vokali qegħdin isiru e. U bekk hemmhekk qegħdin naraw l-armonija vokalika li hija komuni ħafna f'dan id-dialett. Fil-każ tal-kelma kollox, hemmhekk din tiġi pronunzjata killix fejn hemmhekk iż-żewġ vokali o tal-Malti Standard qegħdin isiru i. Bażikament fil-studju tiegħi analizzajt dan id-dialett imġarri minn aspett fonetiku u fonoloġiku. L-ewwel nett stabbilixxejt is-sistema vokalika ta' dan id-dialett, imbagħad wara rajt liema kuntesti tokkorri fihom. Pereżempju, jekk kuntesti aċċentati jew mhumiex, jekk hux fil-bidu, fin-nofs jew ftar fil-kelma.
Apparti hekk ukoll qabbilthom kemm mal-Malti Standard kif ukoll ma' djaletti oħra li kienu saru qabel l-istudju tiegħi, jiġifieri il-varjetà ta' Marsa Xlokk f'Malta kif ukoll xi varjetajiet Awċin oħra, jiġifieri dawk tan-Nadur, ta' Għajnsielem u ta' Sannat. Biex għamil dan naturalment kelli bżonn li nintervista diversi nies, kelli ma' nattivi ta' dan id-djalett, u fl-istudju li ħadu sem 6 partiċipanti. 4 ġew mistiedna li jitkellmu f'intervista fejn jitkellmu fuq suġġetti varji biex ovvjament iħossuhom komdi kemm jista' jkun u jitkellmu taħdit li jkun naturali għalihom. Barra minn hekk iż-żewġ partiċipanti l-oħra ġew mitluba li jaqraw setta sentenzi li fihom pari minimi li ġifieri żewġ kelmiet li ivarjaw biss vokali waħda. Naturalment dawn il-partiċipanti ġew magħżula fuq setta rekwiżiti, l-ewwel nett iridu jkunu nisa u irġiel biex ovvjament jinżamm bilanċ bejn is-sessi. Apparti hekk iridu jkunu ta' età li tvarja bejn 40 u 55 sena. Ħadna din l-età għax ridna li tingħata stampa ta' kif dan id-djalett jgħid jitkellem b'mod preżenti. Apparti hekk iridu jkunu wkoll twildu għexu fl-imġar kif ukoll tal-inqas ġenitur wieħed rid ikun mill-imġar biex ovvjament ikompli jonqos it-taħlit lingwistiku. Bażikament fir-riċerka tiegħi ħareġ illi dan id-djalett tal-imġar fih 15 vokali, 4 vokali aktar mill-Malti Standard, għandu sistema vokali illi identika għal dik ta' Sannat u ta' Għajnsielem. Fih karatteristiċi li jixbu aktar lil dawk Awċin milli kontrast ma' dik il-varjetà ta' Marsa Xlokk. Iżda madankollu fih ovvjament diversi karatteristiċi li jagħmluh uniku. Pereżempju biex insemmi ftit eżempju l-vokali O. Il-vokali O għalkemm hija preżenti għandha l-istess distribuzzjoni kważi bħal dik tal-Malti Standard, kontrast ma' djaletti Awċin. Il-vokali U f'dan id-djalett hija mifruxa ħafna u għandha distribuzzjoni komuni ħafna. U tajjeb insemmi wkoll il-vokali Iw li din ma tinstabx fil-Malti Standard, iżda hija komuni fid-djaletti Awċin. Però għalkemm tinstab fid-djaletti Mġarri din bdiet tonqos. U għalhekk hemm dan id-djalett minkejja li jagħmel użu minn ħafna elementi konservattivi, jista' jkun li dawk l-elementi fonetiċi li ntirtu minn ġenerazzjoni għall oħra bdew jonqsu. Il-ħobs Malti huwa ktieb bilan li joħloq għarfien u apprezzament aħjar tas-sena tal-furnara u tal-prodotti differenti li waslulna, b'deskrizzjoni tal-proċess li titlaq mill-qamħa u li għandha tiftħilna l-aptit tal-kisra ħobs. Din l-idea kienet nibtet fiħsib il-papa żmien ilu, meta qed ngħid żmien ilu naħseb fil-bidu tas-snin 2000. Il-papa fuq kollox li jista' ilu sena u nofs nieqes kien edukatur. Jiġifieri u dejjem kien jitlaq mill-presuppost li irrid jgħallem fuq dak kollu li huwa Malti. Dal-ktieb nibet f'moħħu nista' nissaponi kien il-fatt li llum il-ġurnata il-ħobs kważi laqqas għadna nixtruh mingħand il-furnar imma nixtruh mingħand tal-ħanut bħal affarijiet oħra, ġifieri miegħu nixtru l-aġin, it-tadam, eċċetera. Ġifieri m'għandux iżjed il-konnessjoni mal-furnar. Però il-ħobs mhux biss frott il-furnar. Fil-ħobs biex isir il-ħobs għandek proċess li jibda mix-xogħol tal-bidwi, u mbagħad mingħand il-bidwi murant it-taħħan, u mbagħad imurant il-furnar. Il-papa hawnhekk jrid jirrakkonta il-proċess folkloristiku. Folkloristiku storiku, ġifieri, ta' kif kien isir il-ħobs dari. Teknikament il-proċess tal-ħobs baqa' l-istess, il-makkinarju u l-metodu li tbiddel. Allura hu rrid imur sa 100 sena lura biex juri kif kien jinħadem il-ħobs. Però illum il-ġurnata
il-qamħ għadu xorta jikber fl-eliqi, il-bidwi xorta għadu jaħsdu, il-taħħan madux bil-mitħna tar-rieħ imma saret mitħna li taħdem bil-qawwa elettrika u il-forn sar iktar industrijali u madux biss il-forn tar-raħal jew dak li nsibu l-eqreb lejna. Dan il-ktieb huwa ntis għal tfal ta' 8 snin u ikbar. Huwa ktieb fatwali, però huwa ktieb tal-qari wkoll. Hemm partijiet minnu li huma storja jirrakkontaw l-istorja ta' kif il-qamħa minn żerrija issir żbul u mbagħad issir il-qamħa. Kif il-qamħa mbagħad tindires u tintefa' fix-kejjer biex mbagħad tmur għand it-taħħan u jagħmilha tħin. Dawn huma kollha proċessi li huma rrakkontati b'mod sempliċi fil-ktieb. Il-ktieb juża wkoll numru ta' illustrazzjonijiet bil-kulur, però juża wkoll ritratti tal-epoka. Ta' ftit ta' żmien ilu, meta qed ngħidu ftit ta' żmien ilu, ta' madwar 80-60 sena ilu li juru anke l-proċess kif kien għadu f'dak iż-żmien, li huwa proċess primittiv antik tax-xogħol tal-idejn u ħafna tbatija. Imma mbagħad fih affarijiet oħra li jew il-ġenitur jew l-għalliem jista' jagħti iktar informazzjoni, pereżempju l-partijiet tal-qamħa, l-irjaħat kif huma, il-lodda tal-bidwi, il-partijiet tal-mitħna, il-forom tal-ħobs, dawk tradizzjonali u dawk li forsi nafu iktar illum, il-partijiet nutrijenti tal-ħobs u affarijiet oħra fejn it-tifel wara li jaqra jew it-tifla wara li taqra il-ġenitur jew l-għalliem jista' jagħti iżjed informazzjoni. Fost affarijiet interessanti li hemm ukoll dak li bl-Ingliż sejħula it-timeline tal-forn kif żviluppaw Malta minn żmien primittiv u fil-fatt insibu x'aktarx l-ewwel l-imlibi hija fejn issir l-aġina fit-tempju ta' Kordin, ir-raħal il-ġdid x'aktarx ħalli nagħmluha fih. Sa żmien Medjuevu l-kavallieri l-Ingliżi u llum. U mbagħad anki jibqa' sejjer sa il-karettun tal-ħobs u jiddeskrivi kollha. Hemm partijiet li huma narrattivi li t-tifel jew tifla jistgħu jaqraw, imbagħad hemm il-partijiet informattivi b'istorja iktar fatwali. Jiena naħseb li wasal iż-żmien li jkun hawn iktar kotba fatwali fis-suq għat-tfal. It-tfal naħseb Maltin huma għadhom nieqsa u xotti ħafna minn dan il-ġeneru u nittama li b'din it-toma żgħira tal-ktieb il-ħobs Malti nibdew nuru eżattament x'għandna f'moħħna bil-kotba fatwali għat-tfal. Aħna bħalissa dejjem proċess ħieħ bħala pubblikaturi li qed naħdmu flimkien mal-Aġenzija tal-Litterizmu fuq numru ta' kotba fatwali mhux biss dwar folklor u storja ta' Malta, imma anki wkoll dwar personalitajiet u karattri li jagħmlu parti mill-istruttura mid-DNA tagħna l-Maltin. Jekk inkunux mal-mejda jew għand tal-merċa, l-istejjer jiġuna naturali. Donna ma nafux infissru lilna nfusna mingħajr ma ninqdew bir-rakkont. Il-kittieba l-kbar ukoll jinqdew bl-istejjer sabiex niddevertu bil-kitbiet tagħhom, bid-differenza li jippreżentawhomna b'aktar kreattività. Meta l-kittieba jfasslu storja, iridu joqogħdu attenti għal elementi essenzjali bħal karattri, l-ambjentazzjoni u l-plott. Meta kittieba jew kittieb jaħdmu fuq karattru, ġeneralment ifasslu profil sabiex il-karattri tagħhom ikunu konsistenti tul l-istorja. Dan ma jfissirx li karattru mhux se jiżviluppa tul l-istorja. Infatti, nistgħu niddistingwu bejn karattri ċatti u karattri tondi. Il-karattri ċatti huma dawk il-karattri li ma jikbrux tul l-istorja u jaqbel li nevitawhom fil-kitbiet tagħna. Filwaqt li l-karattri tondi jiżviluppaw minn parti għal oħra tal-ġrajja.
Nistgħu niddistingwu wkoll bejn karattri ewlenin jew prinċipali, jiġifieri l-karattri l-aktar importanti, u dawk sekondarji, jiġifieri karattri inqas importanti. Insibu wkoll tipi oħra ta' karattri, bħal protagonista, li jaħdem favuran partikolari fi-storja. Ngħidu aħna Mulan, u l-antagonista, li jaħdem kontra l-protagonista, ngħidu aħna Shan Yu. Fil-letteratura moderna, sirna niddistingwu aktar u aktar bejn l-eroj, ngħidu aħna Marku Falzun f'Raġel bil-Għaqal, u l-anti-eroj, bħal Fredu Gambin fil-Gaġġa. Mal-karattri nistgħu nsemmu wkoll in-narratur, li fi ftit kliem huwa l-karattru li jirrakkonta l-istorja. Xi drabi niltaqgħu ma' narraturi fl-ewwel persuna, jiġifieri narraturi li jirrakkuntaw permezz tal-pronomi jien, imma ħafna drabi l-istejjer li jaslulna jkunu fit-tielet persuna, jiġifieri rrakkuntati permezz tal-pronomi u jew i. L-ambjentazzjoni hija aspett ieħor importanti ħafna fi-storja. Il-karattri ma jistgħux jeżistu jekk mhux f'dinja u fi żmien partikolari. Il-lokalità u l-epoka li fihom isseħħ l-istorja, flimkien mal-burdata, huma kontributuri ewlenin għall-atmosfera. Jekk tixtieq toħloq ambjent konvinċenti, huwa importanti li tkun mitħla sew tal-postijiet li fihom qed isseħħ il-ġrajja tiegħek u li tirriċerka sew l-epoka, speċjalment jekk qed tikteb storja li sseħħ fi żmien ieħor, bħalma jiġri f'diversi romanzi storiċi u f'kitbiet futuristiċi. Fl-aħħar nett għandna l-plott, jew in-nisġa, li ġeneralment jibda b'espożizzjoni li fiha jiġu stabbiliti l-karattri u l-ambjent, ikompli bl-azzjoni ċentrali u jikkonkludi b'soluzzjoni. Tajjeb ngħidu li tmiem mhux neċessarjament eluq, anzi, teżisti tendenza li tmiem jitħalla miftuħ. Sintendi, hemm ħafna aktar xjenat dwar l-elementi li jsawru storja mill-karattri, l-ambjentazzjoni u l-plott. Biss dawn it-tlet elementi bejnietom joffrulna qafas sod sabiex permezz tiegħu infasslu l-istorja tagħna. U fuq kollox, storja ma tridx issegwi r-regoli biss, imma trid tkun divertenti. U għaldaqstant, nistgħu nżidu element ieħor importanti, li nikdbu storja li nafu li se nieħdu gost naqrawha. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.